Ħbieb u qraba ta' Joseph Ellul ħonqu l-Knisja tal-Madonna ta' Pompej f'Marsa Xlok biex jagħtu l-aħħar tislima lill-ħabib u qarib sinċir. Deskritt bħala raġel b'qalb tad-deb u li dejjem lest biex inissillek bis-sima fuq fommok. Joseph kien magħruf sew fost sħabu, b'mod speċjali għall-emil sinċir tiegħu. Kienu bosta li xerdu memorji u messaġġi ta' mħabba dedikati għal ħabib u qarib tal-qalb tagħhom. Minkejja li għaddew jiem mit-telfa tiegħu, għadhom sissa ma jistgħux jemmnu li tilfuh daqshekk żgħir. Fl-omelija l-kappillan ta' Marsa Xlok, Dunluk Seguna, tkellem dwar kif tul ħajtu Joseph Ellul dejjem ħabb lil kulħadd u dejjem ra li jagħmel il-ġid mal-oħrajn. U appella lil dawk preżenti għall-funeral sabiex kulħadd jieħu eżempju minn ħajja Joseph u jimxi fuq it-tajjeb li dejjem fittex hu. Kien fl-10 ta' Mejju meta Joseph tilef ħajtu f'inċident traġiku fl-inċineratur tal-Waysurf fil-Marsa. Għal xi jiem il-Waysurf b'rispett lejn it-telfa ta' Joseph li ġie deskritt bħala bniedem maħbub minn sħabu, għażlet li jgħalqu l-faċilitajiet għal xi ħinijiet.